Għarraba ġimma konsekuttiva luf ta' familji reġgħu esperjenzaw tuħ fil-provvista tad-dawl. Dan hekk kif l-elettriku nqata' tard 2 bil-lejl bil-qtuħ iħalli diversi familji u anzjani mingħajr provvista tal-enerġija għal ħin twil. Skont informazzjoni li kiseb Net News, l-aktar lokalitajiet affettwati kienu Ħażabbar u Marsa Skala. Għalkemm issa xi ftit jew wisq isħana battiet, numru ta' familji xorta għadhom ibatu minn din il-problema enormi. Buħut jesperjenzaw ħsarat f'apparat domestiku kaġun ta' dan it-tuħ, tant li kellhom jarmu jixtru appliances ġodda. Minn mindu bdiet il-kriżi tad-dawl il-gvern baqa' jgħid li din kienet dovuta sħan estrema. Għalkemm f'dawn il-jiem temperaturi kienu ferm anqas minn dawk li esperjenzajna f'Lulju u xorta qed ikollna tuħ tad-dawl. Bi-Prim Ministru Roberta Belo u l-Ministru Mirjam Dalli ma jlisnu ebda kelma dwar il-fond li l-kriżi qed tippersisti. Fl-aħħar sigħat ma naqsux ukoll il-kummenti tan-nies buħut jgħidu li qed jistennew bliema skuża se joħorġu issa tal-Labor minflok jingħataw soluzzjonijiet. U oħrajn b'mod sarkastiku staqsew jekk din id-darba kien xtija tar-riħ li l-cables forsi tħabblu f'xulxin. Intant fl-aħħar jiem lokalitajiet oħra fosthom il-Madlina, Swi, in-Naxxar, Mosta u l-Gargur spiċċaw jesperjenzaw tuħ fil-provvista tal-ilma. Buħut mill-familji ilhom jesperjenzaw dan il-tuħ għal mill-inqas jumejn. Jidher li diversi familji ċemplu l-kooperazzjoni għas-servizzi tal-ilma iżda minkejja li qalulhom mis-sitwazzjoni mistennija tiġi lura normal fi ftit ħin u ma għamlu sigħat bla ilma. Dan fil-waqt li ma ġewx informati x'kienet eżatt il-problema li waslet għal dan il-tuħ mhux pjanat.